Mal-Gazzetta kulħadd l-eks Kummissarju Ewropew John Dalli iddeskriva dak li għadda minnu s-sena l-oħra meta tkeċċa minn Kummissarju Ewropew mill-President tal-Kummissjoni Ewropea José Manuel Barroso. Jiġbor kollox f'sentenza waħda. Setup, konġura sħiħa kontrija. Jgħid li saħansitra uffiċjal tal-Pulizija kien informah kif persuna b'kariga għolja f'Kastilja fi żmien il-gvern ta' Lorenz Gonzi kienet għamlet pressjoni kbira biex hu jitressa il-qorti akkost ta' kollox. Huwa jagħti rendikont sħiħ ta' dak li seħħ is-sena l-oħra fejn allegatament Swedish Match, il-kumpanija Żvediża li tiżviluppa u timmanifattura prodotti tat-tabak fosthom snus, l-ewwel ippruvat tikseb aċċess għal Dalli u meta rat li mhijiex se tasal allegatament ippruvat tagħmillu frame-up. Dan bilan li jiġi sfurzat jirriżenja bit-tama li d-direttiva tat-tabak li kien ħejja l-eks Kummissarju Malti taqa'. Mal-Gazzetta kulħadd dan l-istqar li kien pjuttost sorpriż għaliex ma kien irċieva l-ebda risposta mingħand Lorenz Gonzi, dak iż-żmien Prim Ministru kap tal-Partit Nazzjonalista, meta xarejn qabel batlu messaġġ ma' George Pulicino li huwa kien lest jimmedja fil-kwistjonijiet li nqalgħu ma' Franco De Bono. Dwar it-telefonati bejnu u Silvio Zammit imsejħa bħala evidenza ċirkostanzjali mid-Direttur Ġenerali tal-Olaf, John Dalli sostna li Zammit huwa persuna li kontinwament iċempel lil kulħadd fuq il-mobile. Dawn kienu saru fi żmien li l-istess Zammit ġie aċċettat bħala kandidat tal-Partit Nazzjonalista għal Kunsill Lokali ta' Taslima. Huwa kompla jgħid li fis-16 ta' Ottubru li għadda, jiġifieri dakinhar li tkeċċa minn Kummissarju Ewropew, mhux veru li hu tar-riżenja tiegħu lil Barroso. Anzi, saħaq li kien għamel madwar siegħa u nofs jikkumbatti u jargumenta mal-President tal-Kummissjoni Ewropea fejn insista li jara ir-rapport tal-Olaf. Madanakollu jgħid John Dalli, Barroso insista li dan ir-rapport kien konfidenzjali u qralu biss siltiet mill-covering letter. Barroso ta' biss nofsija ċans lil John Dalli biex jikkonsulta mal-avukati tiegħu u qallu li bit-trattat il-ġdid tal-Unjoni Ewropea kellu dritt ikaċċih. Dalli qal li huwa bad żewġ pagamenti lura biex bl-ebda mod ma jiġi interpretat li riżenja u mhux tkeċċa. Intant it-Times of Malta qed tirrapporta li minħabba dan il-każ hemm possibilità kbira li Giovanni Kessler jirriżenja minn Direttur Ġenerali tal-Olaf. Kessler qed ikun akkużat b'irregolaritajiet fl-investigazzjonijiet li saru dwar l-eks Kummissarju Ewropew Malti John Dalli.